biex naraw ċena esklusiva minn Strada Stretta minn hawn ftit sekondi oħra, torlu mħallaqakom ma' personaġġ ieħor din id-darba li jagħmel il-parti ta' Oscar, però iġib l-isem ta' John Grech. Nagħtu merħba lil John Grech jinsab magħna fuq sibtek. Hello John, kif sejt tajjeb? Grazzi li għad magħna, tolbok tpoġġu tirrilassa. Ħalli niskopru wkoll ħafna affarijiet rigward mela. L-ewwel nett il-parti ta' Oscar, il-pittur, illi ħa grazzja ma' dik it-tfajla, li kien ipitter u x'sejġri eżatt, hekk kurzita. Ma tantx is-sejġri eżatt. Imma issa hekk Oscar. Oscar fem, Oscar palissa għandu għajni fuq Angela. Qed tisir ħobba kif rajna nagħmlux. Semmek mistennejt naħseb imma. Jiena naħseb ħajħorġa miċ-ċirku tagħha lill-Anġela u naħseb se jsiru. Alright, nistennew u naraw. Mejja ħansu nafu lil John qabel ma naraw ix-xena esklusiva. John jaħdem fl-IT, ix-xogħol tiegħek huwa differenti minn ta' pittur, mintix pittur. X'tagħmel eżatt? Nieħu ħsieb l-IT support networks tal-kumpanija tagħna. Taħdem fuq dak kollu għandu xi rigward l-IT. Iva. U rigward id-drama, kif kienet biex tħalt fid-drama? Kienet ħaġa dejjem xtaqt jew għax. Hija xi differenti mix-xogħol tiegħek. Eżatt. Kelli 16-il sena ovvjament u applikajt biex immur nirrexta fil-higher secondary. Kien hemm twajla ta' ġobni insommi u insomma u tħalt nirrexta magħhom jiena biex dak. Tħalt ħabba titfajla mela. Okej. Tajjeb. Propjament kant ma' Stephen Florian dak iż-żmien hemmhekk għallimni kif u teatru u minn hemmhekk bdiet imħabba lejn teatru jiena. Differenza kbira mit teatru u televizjoni, għax il-televizjoni tittamilhom f'kemm il-darba, teatru li joħroġ dak il-ħin u għandek l-udjenza preżenti li taf kif laqgħu dak il-ħin. Tippreferi televizjoni jew teatru f'dal-każ? Nippreferi teatru għax iktar in touch ma' l-udjenza jisek, tifhem iktar jisek għandek eċitament toħroġ barra fuq l-istejġ u l-adrenalina, feeling sabiħ ħafna, tifhem ġifieri. Ta' għalhekk joġobni forsi t-teatru ftit iktar, ma' television huwa sabiħ. U li waqfu kien nies u jgħidulek Oscar, kif qed tħossok? Nara stramp imma nisma' l-tim m'hawnx bħalhom, tifhem. Dak it-tip imma tkompliment nies jew tistieq. Iva, le, nkompliment. Għax inhamlek bħala persuna ftit jewwies riservat. Ftit żgħir imma jekk ikellimni xi ħadd newgost nitkellem jew kun min ikun jinġi minn fejn jiġi ġifieri, it's not a problem. Jiġri jgħidulek Oscar sir tħares issa. Okej, m'hemmx tagħmel. Ankommi ġieli tiżlaq l-Oscar naħseb. Ommok tgħidlek Oscar ukoll. Naħseb tiżlaq l-Oscar. U hekk laqbadtinna fuq l-imħabba, jkolli saqsik fuq l-imħabba, hemm xi ħadd, kien hemm xi ħadd. Hemm ħadd. John, qiegħ single bħalissa? Imma tfittex jew kellek tgħix il-ħajja? Nix il-ħajja normali. Tajjeb. Bdejt is-sena hekk u forsi min jaf x'jista' jwassalla din is-sena. Naraw, you never know. Nistennew u naraw, ġifieri dik xi ħaġa fundamentali. Jiena wkoll xtaqt insaqsik xi ħaġa oħra, inti tgħix, inti tgħix qiegħed fil-flera tal-ħamsinijiet bħala Oscar. Dawk il-hekk meta tara wkoll dawk il-kustumi meta tara dawk in-nisa, toġbok bħala era u tippreferi żminijiet tal-lum. Le, toġobni ħafna. Fatti waħda mir-raġunijiet li meta kellimni Steve Dalli fuq waħda mir-raġunijiet li ġani naċċetta żminijiet 50 was bi ħafna ġifieri lill-biss kif qed inti u anke n-nies il-way of life tagħhom kienet. Forsi ftit iktar sempliċi, ma kienet iktar forsi ferriħija milli għandna llum. Kienet wara l-gwerra u n-nies kellhom ħafna. Jiena jogħġobni ħafna l-50-ijiet, u meta tara anke l-komunikazzjoni li kien hemm qabel. Qabel kienu iktar dak li kun jiltaqa' wiċċ imbwiċċ jitkellem illum il-ġurnata minħabba da u dak kollox spiċċa nitkellem ta'. Ħajja ftit iktar sempliċi imma ferriħija kienet. Ara, John, jina għedlek grazzi ħafna li kont maħna, nawgura li ħafna affarijiet zbieħ kemm fil-karriera tal-IT, jiġifieri fil-karriera professjonali tiegħek, kif ukoll anke fil-qasam tal-ispettaklu. Għalik ukoll għandi Pizza Petrus, sażel pizza tiegħek, Margherita Messikana l-pollo, 4 staġuni, special tuna, kapriċjoża, maltija, marinara, kidis, peppers e peperoni, jew inkella għandek għall-pollo, jew vegetarian. Jew gożitana. Margherita. Mort sempliċi ma l-orrajt. Tajjeb, fil dikija tiegħek, grazzi lil John. Nawgura għalek, ħalli naraw xena.
Esklusiva, grazzi għal Sharp Shoot Media kif nfakrukom aħna dejjem qegħdin nurukom biċċa sew mhux promo, ma biċċa sew ta' xi kunx se jiġri xena sew biex tieħdu idea tal-istorja ta' nhar it-tnejn li ġej fuq Sada Stretta. Naraw. Għatlek tajdilha l-poli, mhux xorta tittejdilha xi darba oħra. Iva, ma mhux hekk. Mhux minn għandik. U għara kollox dik kif saret taf, mux jina u ntbiskonna nafu. Għara l-oħra, għara jimmettila xej. Forse ndunatu. Ifem, meza kħat tider ftit. Taħseb. Insomma. Dal-bib. Iva, għara qot attent ta' taf xenu. U li jena ħseb Karmelu ġi. Inti mur nħaq l-istin, jessa nġi.